hemm bżonn ta' bidla kulturali u propju għalhekk ġiet imnedija konsultazzjoni nazzjonali dwar l-alkohol li l-konsum tiegħu ħalli impatt negattiv kemm fuq is-saħħa ta' dak li jkun kif ukoll impatt negattiv fuq is-soċjetà u dawk ta' madwarna. Waqt konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat li l-alkohol jaf anke jwassal għal mewt u fl-2018 madwar 3 miljun fatalità kienet marbuta mal-konsum tal-alkohol. L-alkohol kien responsabbli wkoll għal madwar 7.2% tal-imwiet prematuri kollha u din iċ-ċifra tirdoppja għal dawk ta' bejn l-20 u d-39 sena. Ix-xorb tal-alkohol fil-popolazzjoni Maltija huwa parti integrali mill-kultura, kif dan l-użu huwa aċċettat ħafna fis-soċjetà. Dan bl-istess mod kif kien it-tipjib sa ftit ta' snilu u permezz ta' bidla kulturali dan l-użu naqassew. Inkwetanti però l-fatt li WHO qed tikkalkula li l-konsum tal-alkohol f'Malta se jkompli jiżdied kif il-fatt ilu jiġri għal dawn l-aħħar snin fl-etajiet kollha il fuq minn 15-il sena. L-użu tal-alkohol tul il-ħajja skont il-ġeneru bejn l-2001 u l-2013 ukoll wera elementi interessanti kif fost l-irġiel il-konsum baqa' pjuttost konsistenti. Dan fil-waqt il-konsum tal-alkohol fost in-nisa kompla jiżdied minn 64.2% fl-2001 għal 69.2% fl-2013 u 79% fl-2023. Inkwetanti wkoll ir-rata ta' kontinwazzjoni fil-konsum tal-alkohol kif pajjiżna din hija pjuttost konsistenti mill-età ta' 15-il sena sal-età ta' 64 sena. Intant din il-konsultazzjoni se tagħlaq fil-31 ta' Lulju u kulħadd huwa mistieden biex jagħti l-idea tiegħu.